Ritratt tal-Isqof Tawdex Anton Tewma flimkien ma' Elix Borg bħala parti mill-kampanja tiegħu biex jilħaq kap ġdid nazzjonalista anqar rabja kbira tant li l-Kurja Tawdex spiċċat toħroġ stqarrija biex tikkjarifika. Waqt li stqarret li l-kap tal-Knisja Awċija ma ħasem fl-ebda attività politika, indikat li r-ritratt kien intuża b'mod malizzjuż biex jittieħed xi vantaġġ politiku. Stqarrija tal-Kurja tal-Isqof qalet li l-Isqof qatt ma ħasem f'attivitajiet ta' partiti politiċi u fil-waqt li m'għandha l-ebda kontroll kif jintużaw ritratti meħudin f'okkażjonijiet pubbliċi, ikkundannat il-fatt li dawn jintużaw għal skopijiet ulterjuri. Il-kandidat nazzjonalista għal Għawdex Beppe Galea fl-aħħar jiem tella r-ritratt flimkien ma' oħrajn individwali ta' arċipriti u kappillani ġodda għad-djoċesi ta' Għawdex biex jifirħilhom għal responsabiltajiet li jingħataw. Ir-ritratt li ġab kritika kbira minn bosta minħabba l-fatt li kien qed jalludi li l-Isqof Tawdex kien qed jattendi l-attivitajiet ta' Elix Borg jew saħansitra jappoġġja l-kandidatura tiegħu bħala kap tal-PN spiċċa tneħħa wara l-istqarrija tal-Kurja. Ironikament, u fatt magħruf kif Beppe Galea u Elix Borg li deru flimkien fir-ritratt mal-Isqof lanqas jaraw għajn majn bħala kandidati li jirrappreżentaw lill-istess partit fuq id-Distrett Tawdex.